Numru kbir ta' tfal Siġġewin iċċelebraw il-festa ta' San Nikola fil-jum liturġiku tas-6 ta' Diċembru. Tradizzjonali fis-Siġġiewi fejn issir il-festa ta' tfal li tinkludi purċissjoni bis-statwa żgħira ta' San Nikola li jerfgħu l-istudenti mill-iskola primarja ta' San Ignazju sal-Knisja Parrokjali. Fil-purċissjoni spikkaw l-ilbies ta' tfal li jissimbolizzaw lil San Nikola u numru ta' karattri mill-Bibja. L-Arċipriet Father Joseph Mifsud spjegalna li din hija attività li l-istudenti ikunu ilhom ħafna jistennew waqt li l-ġenituri tagħhom jattendu biħġarhom biex jaraw lil dawn it-tfal ċejknin jipparteċipaw f'din il-festa. Festa li fiha kienu evidenti ħafna l-emozzjonijiet, kemm it-tfal li kienu eċitati ferm li qed jieħdu sehem f'din il-festa kif ukoll il-qraba, speċjalment in-nanniet. Il-festa propja ta' San Nikola hija okkażjoni fej isu s-sentimenti huma kważi il-ferħ tal-komunità. Nifirħu flimkien it-tfal iġibu l-ferħ fil-familja kollha, nies jieħdu l-lejf ukoll. L-Arċipriet fakkar li San Nikola għandu rabta mal-festa tal-Milied e kif numru ta' pajjiżi San Niklaw huwa il-patrun tal-Milied. Niċċelebraw flimkien niċċelebraw il-patrun tagħna, San Nikola niċċelebraw il-virtujiet tiegħu, niċċelebraw il-komunità tagħna, dak li jaqadna flimkien u jżomna maqudin flimkien. L-istudenti kollha tal-iskola li wħud minnhom libsu l-uniformi tal-Scouts tkellmu magħna dwar l-esperjenza unika ta' din iċ-ċelebrazzjoni, fejn fuq wiċċi tfal kien evidenti il-ferħ ġenwin. Ġejt ħarġa mal-iskola tiegħi biex naraw il-festa tas-Siġġiewi. X'in l-iktar ħaġa li laqtitek? Sissa il-proċessjoni. Purċissjoni ta' tfal u xejn. Iva. Għaliex għandha xi ħaġa speċjali? Għax kienet sabiħa ħafna. Fil-purċissjoni ħadu sehem ukoll il-Festival Brass Band u l-Każin Banda San Nikola li allegraw lil dawk preżenti.